Giovanna Vasconcelos hija artista Portugiża magħrufa l-iktar għall-iskultura u installazzjonijiet kontemporani. Bl-isem tal-lin mid-domestiku, il-wirja ta' Vasconcelos tesprimi sens ta' umorizmu dubji dwar l-irwor tal-mara f'soċjetà konsumerista u l-identità kollettiv. Apparti din il-wirja ta' Vasconcelos, il-mika se jkun miftuħ għal pubbliku bla ħlas u se jsiru diversi attivitajiet fosthom dwar l-arti u l-lob tradizzjonali għat-tfal. Ma' TVM News, iċ-chairperson eżekuttiv tal-Mikas, Phyllis Muscat, għalet li dan l-avveniment jixet l-impenn tal-Mikas li jinvolvi l-komunità permezz ta' attivitajiet kreattivi. Ħajkolna tours, guided tours għal-bini u għal-arkitettura u siti storiċi li għanna, għax hawnhekk il-Mikas huwa mibni fuq sit storiku. Għanna guided tours ukoll għall-exhibitions, plus hekk għanna ħafna attivitajiet edukattivi kemm għat-tfal. Għanna attivitajiet ukoll ta' entertainment bħal passju, lob tradizzjonali Malti, u ħajkollna wkoll ikel u xorb u mużika wkoll, live music għal orkestra li ħatati kunċert kemm is-sibt u kemm il-ħadd. It-tfal flimkien mal-ġenituri tagħhom jistgħu wkoll jieħdu sehem f'attività ambjentali li magħtula jridu jinstabu pjanti li jixbru l-ispeċi endemiċi li jkopru l-kampus tal-Mikas. Il-Mikas se jkun miftuħ is-sibt u l-ħadd sal-5 ta' wara nofsinhar.